Tibqa' mhux solvu tal-kwistjoni bejn l-MCAS u l-Union tal-Għalliema l-MUT li ma' kwistjoni fl-aħħar imwasslet tal-azzjonijiet industrijali u biss biex ma sarfitx fis-strajk li kien se jaffettwa lill-istudenti. Fl-aħħar jiem kellha ssir laqgħa fejn kellha tiġi preżentata proposta finanzjarja għal ftehim kollettiv għall-edukaturi tal-MCAS dwar dak li għandu x'jaqsam mal-paga u l-kundizzjonijiet attwali tax-xogħol. Iżda jidher li d-diskussjonijiet ma waslux għal ftehim, tant li l-MCAS issa talab lid-direttur ta' relazzjonijiet industrijali u tax-xogħol biex issir laqgħa konċiljatorja. Fistqarrija l-MCAS tiddikjara li bi-ftehim kollettiv l-istaff akkademiku kollu tal-kulleġġ se jirċievi kundizzjonijiet finanzjari u tax-xogħol ferm aħjar minn dawk preżenti u li dan jista' jinkiseb laqgħat madwar mejda. Fl-aħħar jiem il-President tal-MUT Marco Bonici kkundanna l-attakki li qed isiru fil-konfront tal-edukaturi tal-MCAS li jobdew id-direttivi industrijali bħala protesta għal-kundizzjonijiet attwali tax-xogħol tagħhom u l-paga li għalih jirċievu.